Minkejja li f'Taslima għadu kif ġie xolt il-Kunsill Lokali minħabba problemi serji ħafna ta' ġlied fost il-Kunsilliera Nazzjonalisti, diġà bdew jitfaċċaw problemi ġodda fost il-kandidati nazzjonalisti li fl-10 ta' Marzu se jikkontestaw din il-lokalità f'isem l-istess partiti. L-ewwel xquq fost il-kandidatura nazzjonalista bdew jidhru bejn kandidati li huma lejali lejn il-backbencher Robert Arrigo u kandidat lejali lejn il-Ministru George Policino. Huwa fatt magħruf li Arrigo u Policino ma jarawx għajn majn. Għal din l-elezzjoni Robert Arrigo għandu 3 kandidati li qed jappoġġja: Vivian Gallia Paċ, li kienet sindku tar-Rabat Għawdex u miż-żewġa dell-eks deputat nazzjonalista Victor Gallia Paċ, lil Antoinette Castaldi Paris u lil John Pillow. George Policino fil-Partit Nazzjonalista u mal-Prim Ministru Lorenz Gonzi jgawdi ħafna iktar rispett minn Robert Arrigo qed jimbotta lil kandidat Philip Andrew Ransley. Il-problemi bejn dawn il-kandidati diġà bdew jidhru matul il-kampanja elettorali li għaddejja bħalissa. Numru ta' residenti Slimiżi qed jesprimu tħassib tagħhom illi maġġoranza oħra nazzjonalista fl-aħħar mill-aħħar tista' tkun tfisser iktar problemi u mhux soluzzjoni għal problemi kbar maħluqa fl-aħħar snin.